pass l-aktar ħelu li jistaw jisimaw id-nejn il-bnedmin. Matteo 11:28 fejn Ġesu jgħid: ejja għandi, intom il-koll li titħabtu u tinsabu mobbijin u jien se nserraħkom. Ħudu l-madma tiegħi fuqkom u talmu minni għax jien manswed u umli fil-qalb u se ssibu l-mistrieħ għall-erwieħ tagħkom. Għax il-madma tiegħi huwa faċli u t-tabija tiegħi hija ħafifa. Amen. Missiet isma' wieħed. Il-kelma tiegħek taffaxxinana, tattirana u nafu mulej benċert illi hija l-ikel spiritwali illi ruħ tagħna teħtieġ minn ġurnata l-oħra. Mhux biżżejjed mulej ħanniklu mal-mejda tal-ikel. Huwa wisq aktar importanti illi ir-ruħ tagħna tisma' il-messaġġ tiegħek, x'għandek xi tgħidilna bħala l-ħalliq tagħna, bħala s-salvatur tagħna. Nitolbuk għalhekk mulej biex tejjeq qlubna kemm tagħna l-adulti li se nibqgħu hawnhekk f'din is-sala, kif ukoll tat-tfal ċkejknin illi se jirtiraw għal-lezzjoni tagħhom, tolbok mulej biex berikna l-koll. Tatina bħalma tajt il-Lidja fl-antik li konna qalb miftuħa għal-kelma tiegħek sabiex nobduha, nħobbuha, nemnuha u bekk aħna nigglorifikawk kif aħna msejħin nagħmlu. Amen. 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 Mela. It-tfal ħajmorru għal-lezzjoni tajjeb. Forsi tiftakru il-ħadd li għadda illi Ġesu għamel affermazzjoni qawwija illi huwa u illi għandu l-ħila u l-jett illi jurina minuta bil-ħaq il-missier. Ġesu nnifsu qal din hija l-ħajja eterna illi jarfu lilek Alla waħdek veru u Ġesu Kristu li intibat. Ġesu bħala il-medjatur jarrafna lill-missier mingħajr il-medjazzjoni tiegħu, mingħajr ma hu joqrob lejna biex jarrafna minuta bil-ħaq Alla nibqgħu fid-dlam u mingħajr tama. U dana ma rridux niskandalizzaw ruħna kif jagħmlu xi wħud illi huwa Alla illi jieħu l-inizjattiva jersaq lejna ma jħallix fidejna għax jaf illi jekk ħallih fidejna nibqgħu kontrih u nbedi minnu. Imma hu li joqrob lejna. U din l-meravilja tal-Vanġelu li Alla minn qabel ma bagħat il-libnu fid-dinja bħala salvatur tagħna ħaseb ukoll min huma dawk in-nies illi għandhom ikunu riċevituri ta' din il-grazzja stupenda tiegħu. U għal darba ngħid tiskandalizzaw ruħkom bekk. Ħafna minnkom huma miżżewġin. U meta ersaqtu biex tiżżewġu, għamiltu hekk minn rajkom. U eżerċitajtu l-dritt illi intom tieħdu l-Italija, jew l-Itali, skont il-każ, mingħajr ħadd ma ġelkom. Mela, intom eżerċitajtu r-rieda ħielsa tagħkom. Ewwel Alla m'għandux allura r-rieda ħielsa li jażel u għarusa għall-ibnu. Għax aħna rriduha r-rieda ħielsa. Imma maħniex lestintuha lil Alla, Alla sovran, Alla suprem, Alla li ħalaqna fuq xbija tiegħu illi jażel u għarusa għall-ibnu. Dan huwa l-pjan tas-salvazzjoni illi Alla iva jieħu l-inizjattiva mhux fi żmien ma mill-eternità. Mill-eternità iddetermina għażel dawn in-nies fil-Bibbja huma magħrufin bħala il-maħbubin tal-Alla. Li twieldu bħal bqija tan-nies taħt il-kundanna tal-Alla, taħt l-għadab tal-Alla, u fi żmien Alla jibgħatilhom il-Vanġelu biex bih huma jinħelsu
mill-madma tad-dnub. Alla għażilna u kif isejħilna? Isejħilna bl-appell tiegħu. Il-Bibja mimlija appelli, eżortazzjonijiet, stediniet mingħand Alla u aħna rridu nagħtu kasom. F'Iżajja pereżempju jgħid ejjew mela ħanirraġunaw flimkien. Għalkemm dnubietkom huma wisq ħomor nagħmilhom bojt bħas-silġ. Għalkemm huma bħal kremżi bħas-suf abjad isiru. Alla joqrob lejna billi isejħilna, jappellalna. Propjament kif jagħmel Ġesu hawnhekk f'dan il-pass li smajna. Ejjew għandi. Hija stedina fenomenali. Ġesu hawnhekk hija allura jindirizza lilna wara kien hemm bliet illi għamel mirakli fihom u xorta websu qalbhom kontrih u Ġesu qallhom gwaja li Kafarnaum, gwaja li Korazajn. Għaliex ma nidmux. Imma aħna għandna l-opportunità. U di differenza kollha. Għandna l-opportunità. L-opportunità biex ta' bilħaq niftħu idejna battala biex nirċievu, nkunu riċevituri tad-don kbir tas-salvazzjoni. Għax il-ħlas tad-dnub huwa l-mewt, vera? Imma l-lotja b'xejn tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Appuntu għalhekk Ġesu jgħidilna ejjew għandi għaliex fih hemm il-ħajja. Fih hemm il-ħajja. U din il-ħajja hija d-dawl tal-bnedmin. Bnedmin jiftaħru li huma orrif u jafu biżżejjed u m'għandhom bżonn il-ħadd. Ma Ġesu jgħid ejjew għandi. Ejjew għandi u juża l-istess terminoloġija li uża Jahwe fl-antik permezz tal-profeta Iżajja fejn jgħid f'kapitlu 55. Mejlu id-dnejkom u ejjew għandi huwa Jahwe qed jitkellem. U Ġesu qed jirrepeti l-istess tedina. Għaliex? Għax huwa Jahwe nnifsu. Huwa l-kurjos innifsu, is-sit, il-ħalliq tas-sema u l-art illi meravigljużament li lin minn kull immaġinazzjoni tagħna Alla sar wieħed bħalna li rifes fuq l-istess art tagħna umiljat magħna appuntu minħabba fina biex jirrikonċiljana miegħu. Mejlu widintkom allura u ejjew għandi isimgħu ruħkom tgħix. L-appell tal-Alla hija isimgħu. Issoddux widnejkom. Tirreġettawx, isimgħu u jien nagħmel patt tal dejjem magħkom. Dak il-patt Alla wettqu. Aħna nsejħu il-patt il-ġdid. Patt il-ġdid li huwa issa validu huwa ratifikat bid-dem imxerred ta' Ġesu Kristu. Ġesu hawnhekk qiegħed jitkellem bħala il-feddej tagħna. Ġesu qal ejjew għandi intom li intom titħabtu mobbin wisq u dak l-istess wieħed kien jaf li ġi fid-dinja apposta biex ikun mhux biex ikun servut, ma biex iservi u biex jagħti ħajtu bħala riskatt, il-ħlas, il-prezz dovut biex aħna niksbu il-ħelsien tagħna bid-dnub. Is-salvazzjoni allura ma niksbuhiex billi sempliċement inħadnu x'kredu intellettwalment. Aħna jiena trabbejt familja reliġjuża u minn kmieni għalmuni ħafna artikoli reliġjużi bl-amment. Fosthom il-kredu, jiena nemmen falla wieħed il-missilista u tajjeb tkun tafu l-kredu. Tajjeb. Imma l-kredu billi tkun tafu bl-amment waħdu ma jsalvakx. Lanqas ma salva billi tipparteċipa f'xi ritwal elaborat. Lanqas billi tieħu sehem fis-sagramenti din hija idea żbaljata illi meta titgħammet jaħafru lek dnubietek. Le. Is-sagramenti qegħdin għal dawk li huma diġà salvati. Hemm differenza enormi. Lanqas ma inti issalva billi tissieħeb jew ikollok ismek f'reġistru ta' xi knisja jew tissieħeb ma' xi pasta jew ma' xi qassis jew għax trabbejt Kattoliku u issa qed tmur fi knisja Evanġelika ma jfissirx neċessarjament illi inti salvat. Mezzi umani, kwalunkwe mezzi umani huma inadekwati ma jwaslux għas-salvazzjoni. Jistgħu jkunu tajbin fihom nfushom li tuħu semmi li tal-Molej hija xi ħaġa tajba u Ġesu jikmanda, imma jikmanda l dawk li huma diġà dixxipli tiegħu, diġà jinsabu fis-saltna tiegħu, irridu nagħmlu differenza.
Mezzi umani huma inadekwati. F'Iżajja infatti jgħidilna tibqgħux tafdaw fil-bniedem u li fim nifsejh m'hemmx li f'nifs. Għaliex hu x'jiswa? Tibqax tafda fil-bniedem. Ħanżid ngħid tibqax tafda fik innifsek għax inti wkoll bniedem. Il-ħarsa tagħna, il-ħarsa tar-ruħ tagħna rridu ndawruha band oħra. Irridu ndawruha lejn dak illi jimpurtaħ minnha. Lejn dak li qed jgħidilna llum ejjew għandi, is-salvazzjoni tinsab esklusivament f'Ġesu. F'ħadd iżjed. Dan huwa skandlu għal widnejn moderni, imma il-Bibja hija ċarissima fuq hekk. Ġesu waħdu refa' d-nubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Is-salvazzjoni tinsab allura fil-li aħna nkunu f'unjoni miegħu, illi aħna nkunu maqudin miegħu. Kif? Permezz tal-fidi. Billi aħna nafdawh, billi aħna nirrispondu għal din l-istedina tiegħu. Ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin. Il-ħajja fiżika tagħna hija perkolata b'diversi affarijiet. Jekk ma tikolx tmut, jekk ma tixrobx tmut, jekk taqdek marda wkoll kapaċi toqtlok. Vera? Dawk l-istess affarijiet Ġesu jużhom biex jikkonvinċina kemm aħna neħtieġuh. Bħalma l-ġisem tagħna jeħtieġ l-ikel. Ġesu jgħid li huwa l-ħobż ħaj li niżel mis-sema biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Fi-Ġwanni 6 jgħid ukoll jien huwa l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt. Għal darba min jiġi għandi, ejjew għandi, u min jemmen fija ma jieħdu għaċ qatt. Infatti ftit aktar tard Ġesu jgħid meta kien qed jattendi festa f'Ġerusalemm. Ġesu qam bil-wieqfa u għajed bil-qal jekk xi ħadd għandu l-għaċ ħajġi għandu jixrob. Għandek għaċ? Għandek għaċ fir-ruħ li taf li r-ruħ tiegħek hija nixfa. Nixfa qoxqox bħar-raba ta' bħalissa f'Malta fl-eqqel tas-sajf. Huwa niexef. Niexef. Jekk ir-ruħ tagħna hija nixfa, taf fejn għandek tmur. Mur għand Ġesu. Mhux bir-riġlejn, bil-qalb. Bil-qalb. Hekk ukoll il-ġisem tagħna imut jekk ikun marit. U Ġesu darba uża l-istampa ta' meta l-lut kienu mikdumin mill-srieb valinużi u l-Nikodemu qallu bħalma Mose qolla s-serb fid-deżert għax qallu għamel serb tal-bronz kull min ħares liħi fih. Kull min ħares allura bil-fidi fih skont l-ordni talla ifieq. U Ġesu jgħid bħalma Mose qolla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ huwa neċessarju li tolla bil-bniedem fuq is-salib li kien ikun mislub biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja eterna x'għallek ħabb id-dinja. Illi tallibu waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih, kull min jafda ruħu fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja eterna. Ninnotaw illi l-istedina ta' Ġesu hija indirizzata lil nies speċifiċi, importanti illi nirrealizzaw di. Ejjew għandi intom il-koll, kollha kemm intom ġifieri. Imma ħajdeskrivihom min huma. Mhux neċessarjament l-umanità kollha. Ejjew għandi intom il-koll li titħabtu u tinsabu mobbijin. U għal darb'oħra rridu nistaqsu. Jien ninsab, jien wieħed minn dawn illi qed nitħabat, illi nsab mifni, għajjen, eżawrit, illi niprofa nobdillalla. U xorta waħda, naf li jiena ħati, naf li jiena qiegħed noffendih, naf illi ħaqni il-kastig tiegħu, mhux il-favur tiegħu. Ejjew għandi intom ukoll li titħabtu tinsabu mobbijin u ma dawk in-nies li ħalbu lil anfushom fil-versans tal-kelma. Jippruvaw jogħġbu lil Alla mingħajr ma jirnexxilhom. U impossibbli aħna noġbu lil Alla fina nfusna, il-laħam tagħna. Aħna kif aħna uliet Adam u Eva. Li niġu fid-dinja avversivi Alla, impossibbli noġbu lil Alla. Rumani 8:7. Impossibbli nkunu suġġetti għal liġi tal-Alla. Il-frustrazzjoni
Ġesu qed jindirizza nies li huma frustrati li jafu li fallew, li jafu li mhux qed jirnexxilhom, u Ġesu qed jgħidilhom soluzzjoni waħda hemm. Rimedju wieħed hemm. Ejjew għandi. Meta ssir konxju illi m'intix kapaċi. Ġesu qed jitkellem dwar nies li jirrealizzaw illi r-riżorsi umani, u aħna niftaħ ħafna bir-riżorsi umani, bil-intelligenza tagħna, bis-saħħa fiżika tagħna, kemm għandi ħbieb, elf ħaġa. Ma dawn in-nies li jirrealizzaw li r-riżorsi umani ma jservuniex. Ħafna nies lesti li jitabbew b'kull peace, b'kull ordinanza, b'kull kmandament, u jien kont wieħed minnhom. Illi tipprova toġob il-Alla billi tobdi. Ġesu, infatti, jikkundanna lil fi żmienu kienu msejħin l-iskribi u l-Farizej. Għax qalilhom intom torbtu tabijiet tqal li ma jistgħux jintrefgħu u tabuhom fuq spallejn il-bnedmin. Ir-reliġjoni vvintata mill-bniedem din li tagħmellek. Iddamdmek u tkissrek għax tgħidlek obdi, amen. U Ġesu qed jgħid ejjew għandi. Messaġġ totalment differenti. Ġesu qed jgħid dawk li jitħabtu u jinsabu mobbjin, ġifieri dawk li qataw qalbhom mill-abilità personali tagħhom. Aħna by default naħsbu li aħna kapaċi. Hekk niġu fid-dinja imkabrin, supervi, u naħsbu li bl-isforz ta' nfusna naslu. Per Ġesu jgħid il-barka ewlenija u tal-bidu tiegħu biex jiddeskrivi d-disċipli tiegħu huwa jadin imberkin dawk li huma foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom jassalna smawit. Foqra fl-ispirtu. Ġesu irid dawk li huma foqra li jafu li huma falluti. Li jafu li għandhom dejn astronomiku ma' Alla. Il-impossibbli li skontaw huma personalment. Dawn huma n-nies li jindunaw illi l-erf uman ma jwassal imkien. Ħafna nies jafdaw fil-filosofija, fil-li jitalmu, fil-li jkunu eruditi, edukati, u jaħsbu li hekk ħansiru ħanilħu lan tagħna. Le. Ġesu qed jgħid dawk il-koll li titħabtu tinsabu mobbijin huma nies li ddispraw minn nfushom. Iddispraw minn nfushom li jilħqu l-istandard talla huma nies li jafu li waqgħu l-isfel mill-gluha talla. U impossibbli illi jilħquha. U allura jafu benċert illi waqgħu l-isfel mill-istandard divin. Ġesu jaf illi min iħossu autosuffiċenti, ġifieri kapaċi jfendi għal rasu, kapaċi jasal mingħajr l-għajnuna ta' ħadd, u forsi xi imbuttatura hija ma kapaċi jasal. Ġesu jaf li dawn in-nies mhumiex ħajmorru għandu. U għalhekk berf kbir Ġesu jgħid ejjew għandi intom il-koll li titħabtu u intom mobbijin. Jekk nara xi ħadd liebes it-three-piece suit u għadu kif ħireġ mir-Radisson wara jkla bil-fjakkoli, u nersaq kważi nara l-kafjar ħireġ mu bidnejh. U ngħidlu għandi pack lunch tridu? X'għidli? Żgur ħajgħidli tmur ma għandix bżonnok. Imma jekk imur fuq tal-lab homeless li qiegħed mixħud fuq il-bankina jinten u ngħidlu għandi pack lunch tridu? Dak huwa mtaqqal u mobbi. Il-ġuħ qed jafas. Il-ġuħ qed ikiddu. Iva jieħdu l-pack lunch. Għalhekk Ġesu ejjew għandi intom il-koll li titħabtu tinsabu mobbin. Bniedem konfidenti. U mimli bih innifsu, x'hemm bih Ġesu? Ġesu jridna li nitbatlu u nirrealizzaw illi għandna bżonn lilu u m'għandniex bżonn ngħinuh biex isalvana. M'għandniex bżonn. Għax is-salvazzjoni tiegħu hija kompluta, hija sħiħa, hija perfetta u kapaċi
kapaċi isalva għal kollox il-dawk illi permezz tiegħu jersqu lejn Alla. Ġesu jitkellem hekk ukoll għaliex jaf bid-digriet etern, jaf illi Alla skont il-għan tiegħu, jaf illi xi wħud ħajkunu salvati u oħrajn le. Fi Ġwanni 6 vers 37 Ġesu jgħid tara, dak kollu li jagħtini l-Missier jiġi għandi. Alla ta' nies li Ġesu, li hu waħdu jafhom, tom li Ġesu u dawn in-nies jiġu għandu jgħid. U kull mi jiġi għandi jiena żgur li ma nitfawx il-barra. Għal darb'oħra l-istedina ma ħajmur għandu, ħajmorru dawk li huma mtaqlin. Dak li l-madma tad-dnub u tal-ħtija u tal-kundanna qed iħossuh qed jobbroxilhom fuq il-kuxjenza tagħhom mhumiex jorqdu bil-lex jafu li huma mitlufa. Bla tama. Wallu dawn huma n-nies li morru għand Ġesu. Il-fid meta nitkellmu dwar li jiena nafda f'Ġesu, jiena nemmen f'Ġesu. Turini x'jien. Turini illi jiena ammettejt illi jiena minix kapaċi. Iżajja 55, intom il-koll li tinsabu bilaċ għal darb'oħra, mhux kulħadd. Dawk illi jinsabu bilaċ, li jafu laċ, klubi, illi hemm ġuru stonku tagħhom. Intom il-koll intom bilaċ, ejjew għall-ilma u intom li ma għandkomx flus, ejjew ixtru kulu, ejjew ixtru nbitu ħalib, bla flus u bla ma tħallsu. Lil-nies falluti bħalna la jgħidilhom, ejjew ixtru bil-prezz li ħallas għalikom ħaddieħor, ibni Ġesu. Ixtru bla ma tħallsu, ma tiġu ersqu biex tixtru. Għalek Ġesu darba minnhom jgħid jiena ma ġejtx insejħ lin-nies ġusti. In-nies ġusti li jaħsbu li jinsabu fit-triqithom lejn il-ġenna. Il-Farisej kien jaħsbu li u kien joffendu ruhom jekk xi ħadd jgħidilhom jippuntalhom xi difett. Ma ġejtx insejħ lin-nies ġusti, imma ġejt insejħ lil-midinbin għall-indiema. L-ewwel pass, ma tistax taqbżu da, għas-salvazzjoni hija li inti tirrealizza li inti mitneb. Mitneb fil-versens tal-kelma, inġust qudiem Alla. Li ħaqek il-kundanna tal-infern. Dak l-ewwel pass. Ma nistgħux insiru nafu lil Alla qabel ma nsiru nafu lil nfusna. Kif tiddeskrivi lek innifsek? Kif tħass lek innifsek? Il-Kristjan jaf li waħdu mingħajr il-grazzja tal-Alla fi Kristu Ġesu huwa abominabbli u mistkerraħ quddiem Alla qaddis u ġust. Għax Alla għandu għajnejh iżjed safja, wisq safja biex iħass lejn il-ħażen. Ma jittollerax il-ħażen. U allura il-weda stupenda issa ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejjew għandi intom il-koll titħabtu, tinsabu mobbjin u jien inserraħkom. Mi jirrispondi bil-fidi min imur lejh qalbu miftuħ għal Ġesu. Skont Wilhelmus Brakel jgħid li dana jaf li huwa fallut u jħares lejn Ġesu bħala adatt għal każ tiegħu, iva dak li għandi bżonn. Salvatur kompetenti, kompletament suffiċenti, irid, veritier, joffri li nnifsu u jwiegħed li ħadd ma jitkeċċa jekk jersaq lejh. Iva, Ġesu jrid aktar mill-irrid jien jew int. Għax hu nnifsu jieħu l-inizjattiva, jippreżenta lu nnifsu, jistedinni u nnifsu jiġbidni. Mhux biss jistedinni. Ġesu qal fi Ġwanni 6. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri ma jiġibdux. U jien inqajmu fl-aħħar jum. Jekk missieri ma jiġibdux, il-midneb jibqa' fejn hu. Jiġbed bħalma il-sajjieda kienu jiġbdu ikarkru d-dajsa mix-xatt għal fuq l-art. Hemm forza. Missier fimħabtu jisfurzana biex ħares lejn Ġesu brieda tajba.
Mbagħad Ġesu jkompli jgħid ħudu l-madma tiegħi fuqkom. Huwa kmand ieħor dan li Ġesu qed jagħtina, kmand illi juri li s-salvazzjoni timplika sottomissjoni. Ma jfissirx li ħares għal Ġesu u nibqa' ngħix il-ħajja antika u maħmuġa tiegħi tal-passat. Le, issa għandi sit ġdid. Ħudu l-madmat tiegħi fuqkom. La darba Ġesu huwa Salvatur, allura huwa wkoll Sidi. Xtrani għal innifsu u xtrani biex jien nobdih, biex jien segwih, biex jien kun disċiplu tiegħi. La darba xtrani b'demmu aħna nappartienu għalih. Aħna tiegħu. Il-Katekizmu ta' Heidelberg għandna bil-Malti dan għal miridu kopja b'xejn. Katekizmu ta' Heidelberg inkiteb fi żmien l-assedju l-kbir ta' Malta. Jiġbor il-fidi kristjana ta' 3 kolonni importanti. Illi taraf il-miżerja tiegħek, diġà tkellimna fuqha, illi taraf illi inti ħati u kundannat quddiem Alla. Illi ssir taf bil-ħelsien, jiġifieri meta Ġesu kien mislub mas-salib propjament miet hemmhekk għal midinbin bħalek. U wkoll illi tirrispondi bi gratitudni u dak li qed jgħid Ġesu, ħudu l-madma tiegħi fuqkom. Li aħna bħala disċipli ħanuru li nafusna grati għal din il-maħfra stupenda, maħfra sħiħa illi Alla kapaċi jagħtina fuq il-merti ta' ibnu Ġesu. Ħudu l-madma tiegħi. Tafu x'inhu madmat? Madma dik il-biċċanjama u ħoxna li kienu poġġu fuq il-barrin biex il-bidwi jkun kapaċi jikkontrollhom u jaħartu. Allura il-bima ma kienx kapaċi tagħmel li trid għax għandha madmat fuqha. Hemm xi ħadd li qed jikkontrolla u hekk hu Ġesu. Din hija deċiżjoni radikali u deċiżiva, deċiżjoni li tittoħodha fil-bidu u tibqa' taffettwa l-identità tiegħek matul il-bqija ta' għomrok. Ġesu qed jagħmel lilna ċara. Il-salvazzjoni mhux biss li jiġġustifikana, mhux biss li jaħfrilna d-dnub tagħna, imma wkoll li jnaddafna mill-ħmieġ morali. Ma jħalliniex fil-vizzji. Talmu minni jgħid, talmu minni għax jiena ġwejjet u li f'qalbi. Dan huwa l-atteġġjament kontinwu ta' student fuq kors twil. Hawnhekk għandna diversi għalliema. L-għalliem fil-bidu ta' sena skolastika għandu s-sillabu dak is-sillabu ritjan u ninkwetaw meta naraw li forsi mhux ħallaħquh. Ġesu wkoll tagħna s-sillabu. Huwa sillabu għal ħajjitna kollha. Sewk fadallek sena, sewk fadallek 80 sena xtejx, dak huwa s-sillabu tiegħek. Talmu minni. Dan huwa l-atteġġjament li aħna għandna nadottaw. Disċiplar impenjattiv. Illi jien issa m'għadniex tiegħi nnifsi imma jiena rrid inservi lis-sit ġdid tiegħi. L-għalliem suprem illi għallimni u jiggwidani fit-triq tas-sewa. Mela, ħanippruvaw niġbdu prinċipju hawnhekk importantissimu li nifhmuh dan. L-opri tajba tagħna ma jwasslux għas-salvazzjoni. L-idea popolari ma falsa ta' ħafna nies hija li jekk jien ngħix tajjeb għaliex Alla m'għandux jaċċettani. Skrappjadik. L-opri tajba tagħna ma jwasslux għas-salvazzjoni. Imma ċertament is-salvazzjoni li jagħtina Kristu twassal għall-opri tajba. Hemm differenza kbira. Mhux vera. Hemm differenza kbira. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħid illi din hija l-imħabba t'Alla. Din hija l-imħabba t'Alla illi nħarsu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kif ħanurina Alla ħabni nixtieq inħobbu lura. Ħaġa loġika. Ħaġa tagħmel sens, xi ħadd li jħobbok ħatħobbu lura. Xi ħadd li salvak mill-abbissi tal-infern ħatkun attakkat miegħu, tibqa' qrib tiegħu, tittoġbu. Imma din hija l-imħabba li Alla, illi nħarsu l-kmandamenti tiegħu. Il-madmat li jpoġġi fuqna Ġesu, jew aħjar illi hu stess jgħidilna ħudu l-madmat tiegħi fuqkom. U jgħid illi l-kmandamenti tiegħi mhumiex tqal. Mhumiex tqal, kif jista' jkun? Met inti kmandamenti ta' Ġesu huma ħafna u possibbli nobtuhom perfettament. Sakemm għadna fuq l-art. Però mhux tqal il għaliex
issa li nħobbuh lis-Salvatur irridu noġbuh. Jekk għandek raġel ħobb il-martu jagħmel minn kollox biex joġobha. Vera jew le? Jagħmel minn kollox biex joġobha. Għalhekk il-kmandamenti tal-Alla mhumiex biżanti fuqna li jkissruna, anzi joġbuna għax huma rrieda tal-Alla għalina x'vera. Għala għandek tirrispondi b'mod pożittiv għal din l-istedina ta' Ġesu. Ġesu qed jisej ejjew għandi. Għaliex għandi nobtieħ? Ġesu qed jiena raġuni ewlenija il għaliex jien manswed u li f'qalbi. Tgħidli x'għandek x'qasam. Ġesu qed jgħid ejjew għandi il għaliex jien m'iniex xi tiran illi ħanisluħkom, illi ħanabbuża minnkom, illi ħannara kif ħanieħu vantaġġ minnkom. Jien huwa sit benin, sit ħanin, sit li nuri modrija li nifhimkom. Jiena manswed u li fil-qalb. U illi huwa Alla nnifsu għata rrieda ta' missieru niżel mis-smewwiet għalina bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. L-umiltà li tibrilla f'sidna Ġesu. U għada Ġesu l-umli u l-ġwejjed il ħajmexxina tul it-triq. Ġesu mhux oppressiv, mhuwiex sellieħa, għal kontrarju, għandu l-aħjar interessi tagħna f'qalbu. U ġwejjed u juri konsiderazzjoni. Imbagħad Ġesu jerġa' jtenni il-weda tiegħu. Se ssibu l-mistrieħ għall-erwieħ tagħkom. Allura il-kmantu ejjew għandi u l-weda, jekk aħna nobduh dak il-kmant, ħassibu l-mistrieħ għarrukom. Allużjoni għal Ġeremija 6:16. Għal darb'oħra, Ġesu qed jissellef lingwaġġ mill-patt il-qadim biex jurina minnu. Il-għax kif m'għandux dritt illi jista' jiġi ħadd jgħid ejja għandi, obdini, min int biex nobdik. Imma Ġesu qed jurina minnu. Qed jurina illi huwa Jaħwe innifsu. Ara kif jitkellem f'Ġeremija 6:16. Hekk jgħid Jaħwe. Iqfu fit-toroq u waraw u staqsu fuq il-modijiet ta' dari fejn hija triq it-tajba. U imxu fija. U se ssibu l-mistrieħ għall-erwieħ tagħkom. L-istess kliem. Ġesu qed jgħidilna li huwa Jaħwe li ġie jżurna għal ġid etern tagħna. Ġeremija jkompli jgħid huma qalu ma rridux nimxu fija. Għalhekk Alla ma jħallix f'idejna fir-rieda tagħna insalvaw xew le. Għax kieku jiġi minna l-Alla jgħidulu ma rridux nimxu fija. Imma Alla kapaċi isawrinna, jibdlinna, jinnamra mar-rieda tagħna b'mod misterjuż bl-Ispiritu Santu tiegħu biex aħna nduru lejh għax irridu. Imma mingħajr dik il-ħidma omnipotenti tiegħu, il-bniedem jibqa' fejnu. Wistin kellu raġun meta fil-bidu tal-konfessjonijiet tiegħu, ktieb famuż tiegħu, l-Alla jgħidlu mulej inti ħlaqtna lik innifsek u qalbna ma tistrieħx qabel ma tistrieħ fik. Serħan li jagħti Ġesu mill-ħtija, mill-kundanna, min-nuqqas ta' skop, li inti qed tiġġerra. U taf fl-aħħar hemm dabien il ħajbilek. Ġesu jagħti l-mistrieħ. X'inhu l-aqwa inkoraġġiment illi għandna biex aħna ta' bilħaq nirrikorru lejn Ġesu, nersqu lejh, induru lejh urġentament millum stess għax il-madma tiegħu huwa faċli jgħidilna. U t-tabija tiegħi hija ħafifa. Madmat mhux tal-ħadid illi jisolħok, illi jbenġlek, illi ikissrek. L-sira dari fi żmien l-apostli kienu jilbsuhom madmat tal-metall li jkissru. Ġesu jgħid le, il-madma tiegħi faċli. It-tabija tiegħi ħafifa. Għaliex? Għax Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex jagħmilna kapaċi nerfaħ dal-madmat u nħossu ħafif. Nħossu ħafif. Qatt ma smajt Kristjani gerger illi nobduh l-Alla.
لا الكريستيان عنده قلب جديدة، ambizzjoni ġodda، spiritu ġdid، direzzjoni ġdida. Il-madmad jissinifika iva skjavitu u għadi, ma jistax naħarbuha. U allura l-options, l-alternativu ma tnejn. Jew ħatibqa' il-sir tiegħek innifsek u ta' dnubietek, jew ħassir il-sir ta' Kristu. Hemm xi option oħra? Le. Ta' xi ħadd inti l-sir. Nisa għajdu inti il-sir ukoll ta' Satana. Li taqdi l-passjonijiet, il-rida tiegħu u taqdi l-passjonijiet tiegħek innifsek. Ta' xi ħadd inti l-sir. Kemm jaqbillek tkun l-sir ta' min għamlek. Ta' min ħalqek. U ddur lejh. Kemm jaqbillek. Kemm għandna hawnhekk inkunu nies orrif illi la darba ma stax naħrabha din ta' xi ħadd il-sir, mela ta' min ħankun il-sir l-aħjar. X'in l-aħjar għażla? L-sir ta' Ġesu. Pawlu u l-apostoli oħra kienu jidu pjaċir isejħu nfushom Pawlu l-sir ta' Ġesu Kristu. Iva, il-Kristjan jiftaħar il huwa l-sir ta' Kristu. Jassarni għalik u nkun ħieles. Arrestani għalik u nkun liberu. Ħaddimni jent u nkun mistrieħ. Ġesu qed jgħidilna bħala s-sit ġdid tagħkom ħaddimkom. Ħantikom xogħol x'tagħmlu. Ħajkolkom bżonn tagħmlu ħafna affarijiet fid-dinja. Imma aħna u naħdmu nkunu mistrieħa. Tgħidli kif jista' jkun. Pruva. Jiena sta nafferma u ngħid solennement li ekku. Il-ħajja tad-dixxiplu hija ħajja ta' mistrieħ bil-fidi mela, strieħ fi Kristu. Mur għandu. X'in tistenna? Illi jkollok it-tweġiba għall-mistoqsijiet kollha? Mhux baħna. Mur għandu kif int? Isimgħu, duqu waraw kemm hu tajjeb il-mulej. Alla jridna nesperjenzjaw, ridna li aħna ta' bilħaq nitlu f'din ix-xirka ħelwa miegħu. Araħ, afda fih, ħudu għalik. Iftaħ li dejn battala tiegħek. Qabad mas-salib. Bħal Pawlu jgħid ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Anqu. Anke s-salmi jgħidulna busu lill-liben li ma jadabx u tintilfu fit-triq tagħkom. Busu lill-liben. Ġesu urina maħabba li ma bħala. Kif ħan nirrispondu? Iva. Sir għafu lil Ġesu. Itlaq il-proġetti u l-ambizzjonijiet oħra kollha tiegħek. U sir għaf lil dan is-Salvatur uniku li Alla bih qed jagħtina tama. Tenna fih, sir ħobbu, ftaħar bih. It-trionfa bih fuq il-mewt, fuq il-qabar, fuq l-infern, fuq Satana, fuq l-edewa kollha tiegħek, it-trionfa bih. Kristus Viktor, Kristus ir-rabbieħ, u dawk kollha li huma miegħu u jinsabu fih huma rabbieħ wkoll bħalu. Ħalli l-każ tiegħek f'idejn Kristu bħala t-tabib il-kbir. Meta mmur l-isptar jiena mhux noqgħod nargumenta mat-tabib jew mal-kirurgu. Li hemm bżonn ħniffermalek ħanagħmluha l-operazzjoni, mela jien nifhem, inti tifhem. Verew le, Ġesu għat-tabib ta' ruħna. Jaf kif għandu jitrattana, jaf kif għandu ifejjaqna, allura insegu il-preskrizzjonijiet tiegħu, nimxu fuq id-direttivi tiegħu, nafdawh fil-ħidma mitmuma tiegħu. Ġesu temm il-fidwa tagħna. Kollox mitmum qal, preċiżament qabel ma miet, kollox mitmum. Dik il-fidwa sħiħa u perfetta nirċivuha. U allura wkoll nafdaw fl-interċessjoni kontinwa tiegħu. Fuq l-eminija tal-missier, missier qed jgħidlu illi dawk kollha li tajtni irridhom li jaraw il-glorja tiegħi, glorja li inti tajtni minn qabel ma bdiet id-dinja. Dawk li Ġesu jsejjaħ għalih innifsu, jippreservhom, jassess fuqhom, jipproteġihom u jwassalhom sad-dar eterna tal-missier. Jalla, il-koll kemm aħna mingħajr eċċezzjoni, il-koll kemm aħna nkunu fost din il-ġemgħa kbira, innumerabbli ta' nies li fl-eternità se nfaħru lil Alla għal dan il-manifestazzjoni, il-wirja kbira tiegħu
اللي ħabna meta konna għadna edewa tiegħu, ħabna meta konna għadna mbedi minnu. Ejjew għandi. Intom il-koll li intom taqlin u mobili u jiena nsarrakom. Amen.